fuq luċu etnin bej frix il-ħol aħna tnejn għajjina lura lejn id-dar għal-kem tal-MILIED ismaħom fil-bon bombi ċajfru smewit wissimna fuq il-ħajt et jitnaqqax kull-jum hemm fl-ilwien demmija dan għaliex mulej taf l-lum il-milied din il-festa tad-dinja qed jinġeded welid li kebbes it-tifkira tal-fejn sena din il-festa tad-dinja nifirħu flimkien u għax mhux kull-jum ngħixu l-milied dal-waqt il-lejl ħanin il-rif ma jibkux l-ulit li l-madomx is-siltu qalbina il-bot mid-dar gwerra bla skop ta' xejn din il-festa tad-dinja qed tiġġeded welid li kebbes it-tifkira tal-fejn sena din il-festa tad-dinja nifirħu flimkien u għax mhux kull-jum ngħixu l-milied din il-festa tad-dinja qed jiġġeded welid li kebbes it-tifkira tal-fejn sena din il-festa tad-dinja nifirħu flimkien u għax mhux kull-jum ngħixu l-milied din il-festa tad-dinja qed jiġġeded welid li kebbes it-tifkira tal-fejn sena din il-festa tad-dinja nifirħu flimkien u għax mhux kull-jum ngħixu l-milied u għax mhux kull-jum ngħixu l-milied kif ta' żmien joqrob kull sena kbar u żgħar ninsew l-inkwiet fuq l-ġuħ tidher tbissima għax qed joqrob il-milied nixtieq nieħu l-okkażjoni biex it-tfal kollha Maltin tal-programm isegwu magħna nfakru l-birthday tal-bambin id-dmugħ xejjew janġli biex flimkien niċċelebraw fost il-briju ferħu l-paċi qatt ma nieqfu inkantaw lill-bambin ngħidulu jninni waqt il-kanto li taskit nistennew li x-xita tagħna nagħmlu siġna tal-milied fit-triqat u fid-djar tagħna dwar il-leq u mixowlin il-presepi bil-pasturi u l-ġurbina mal-bambin kartolini kulħadd jibgħat lill-qrabat u x-xewqat lill-milied u s-sena ġdida jkunu isbaħ mill-passat id-dmugħ xejjew janġli biex flimkien niċċelebraw fost il-briju l-ferħu l-paċi qatt ma nieqfu inkantaw lill-bambin ngħidulu jninni waqt il-kanto li taskit nistennew li x-xita tagħna nagħmlu siġna tal-milied kemm nixtieq li kieku d-dinja tos il-paċi tal-milied tul ix-xhur tas-sena kollha bil-ftehim u b'inqas ġlied ejjew tfal ħanibdew aħna nuru d-dinja l-għalaw kif ħudu sem u nfirħu magħna f'dal-programm edukattiv id-dmugħ xejjew janġli biex flimkien niċċelebraw
tan-novena żmien ħelu tal-milied. Inħejju reċċa ħelwa għal-morda u nisbatuti, anzjani u tfal il-tima li hemm ġo l-istituti. Rajja jirow il-merħla, xi bidwi ġor il-ħar, raħħala bil-kannestri, mimlija frott tal-art. Snaden bil-bisirjari, il-bis kollu t-lellix, u għanġli bojod, lebsit ġwinaj tardix. Madonna tfajla ċkejka, xar twil mistur taħt vedu, tawa bambin tax-xema, għajneħ tal-ħġiġ xixelu. Kella qalba maqsuma, għal xejn bdew li lajmeru, minn flok bambin tax-xema, ridet bambin ta' veru. Fil-knisja nġabar, propju lejl il-milied, hekk kif waslu l-anzjani, il-knisja kollha mtliet. Bil-make-up u l-kostumi, kullewn kollha kuluri, kulħadd qatt jibbustana, isna grotta pasturi. Tfajla Madonna, tan fraġli hekk misluta, bajnejja sbieħ reqqu, kbar kbaru suwentuta. Bid-dmuħ insew għajnejha, sa ġelben ma ħaddejha, għaliex bambin tax-xema, poġġewla ġewwa jdejha. Imma f'nofs il-lejl sewwa, rajna ċkejken bambin, sidru tila u niżel, tebte bajneħ ħelwin. U din it-tfajla ċkejkna, bil-ferħ għajneha xenu, hekk kif ġewwa ħoġora, radda l-bambin ta' veru. U din it-tfajla ċkejkna, bil-ferħ għajneha xenu, hekk kif ġewwa ħoġora, radda l-bambin ta' veru.